Il-Kamra għan-Negozji Żaru Medji laqgħet b'sodisfazzjon l-aħħar riżultati pożittivi dwar pajjiżna fost dawn hemm tkabbir ekonomiku fit-tieni kwart ta' din is-sena li kien ta' kważi 9%. Dan kien l-akbar tkabbir ekonomiku fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. F'kummenti lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet, il-President tal-Kamra għan-Negozji Żaru Medji Paul Abela innota li tkabbir ekonomiku qiegħed iseħħ b'riżultat tal-miżuri li qed jieħu il-Gvern fi żmien ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Dan huwa mertu tal-Gvern minna tal-Prim Ministru li iddeċida li sussidja l-enerġija u l-fuels. Dik kienet iċ-ċavetta li t-tkabbir ekonomiku kompla jikber bħalmet naraw l-Ewropa u tal-Italja viċin tagħna il-bolletta u mal-bolletta jgħidula għola ovvjament distabilizza l-ekonomija kollha u naħseb nisperaw li nibqgħu għaddejjinek. Paul Abela semma l-eżempju tal-għajnuna li tal-Gvern matul il-pandemija li waslet biex pajjiżna kompla bit-tkabbir ekonomiku u affaħħar il-politika li għaddej biha il-Gvern f'dan il-mument minflok irrikorra għal politika ta' austerità. Inti meta tolli xi affarijiet, inti tistabilizza l-ekonomija kollha. Mentri meta tħallih stabbli, l-affarijiet jibqgħu għaddejjin u jibqa' jagħmel fiduċja. Ma l-inti tolli tispiċċa tonqos il-fiduċja. U għalhekk aħna nisperaw li l-Gvern jibqa' għaddej b'din il-sistema li għandu u b'din politika li għandu. Il-President tal-Kamra għan-Negozji Żaru Medji jemmen li l-prospetti għal-ġejjieni huma tajbin anke fid-dawl tal-fatt li flaqa mal-Kunsill għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħabbar li l-budget għas-sena d-dieħla se jkun ieħor bla taxxi. Apparti minn hekk il-Ministru Caruana ħabbar ukoll li l-kumpens għall-oli tal-ħajja dak magħruf bħala il-kola se jkun ta' bejn id-9 u l-10 euro. Aħna bħala li nirrappreżentaw in-negozji f'Malta u Għawdex nkunu rridu li n-nies jibqgħu pożittivi. Ejja nħarsu l-qudiem u bħalma minna fil-pandemija jiena żgur li ħanaddu anka dil-biċċa xogħol tal-gwerra u tal-ekonomija kif inhi għaddija bħalissa.